Kif fil-qorti quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello kompla jinstema' l-każ tal-abużi minn uffiċjali tal-Pulizija fis-sezzjoni tat-Traffiku, 7 membri oħra tal-korp minn din is-sezzjoni wieġbu mhux ħatja li kommetew frodi u li ħadu flus għal extra duties meta m'għamluhomx. Dawn jingħaqdu ma' 5 uffiċjali oħra li f'Ġunju wkoll wieġbu mhux ħatja l-istess akkużi. Il-kuntistabli Ġosmar Muscat qed jiġi mixli li ħaq eluf ta' euro f'extra duty fil-ħin li kien qiegħed f'lokalitajiet oħra ta' Malta u mhux fil-post fejn kien indikat lilu. Alexander Seller, kuntistabli ieħor ukoll qed ikun akkużat li kien ikun f'postijiet oħra flok dawk li suppost kien ikun fihom, dan ħareġ anke minn dejta tal-mowbile tiegħu. Il-kuntistabli Francis Zerafa jinsab akkużat li għamel 7,600 euro minn extra duty meta kien ikun f'postijiet differenti minn dak assenjat għalih. Matthew Azzopardi minnaħa tiegħu qal li huwa qatt ma kien jabbanduna l-post tax-xogħol tiegħu iżda meta xi ħadd kien jgħidlu kien jitlaq minn fuq il-post. Is-somma ta' ekstra li ħa mingħajr ma allegatament ħadem hija dik ta' madwar 2,000 euro. Insemma wkoll il-każ tal-kuntistabli Edwin Zammit, dan qed jiġi mixli li wettaq frodi ta' 9,000 euro f'extras li ma ħadimx. Ħareġ ukoll li ma wieġeb għall-ebda mistoqsija meta kien ġie arrestat. Mixli li wettaq frodi bl-istess mod li wettqu sħabu il-kuntistabli Francis Xiberras li huwa akkużat li daħħal man 5,000 euro. Dan kien qal lill-Pulizija li kien iċempillu s-surġent Norman Xwiereb li wkoll huwa wieħed mill-akkużati. Il-qorti ddikjarat li s-7 membri tal-Korp tal-Pulizija għandhom jitqiegħdu taħt qatt ta' akkuża. Li taħwa li jaħdmu bit-taxi ġew kundannati 2 ħabs sospiżi għal 4 snin mill-qorti tal-Appell wara li nstabu ħatja li sawtu lil kuġinuhom tant li setgħu qatluh. Huma nstabu ħatja li wettqu dan ir-reat fil-Klab tal-Boċċi tal-Imsida 14-il sen ilu. L-aħwa kienu ġew illiberati mill-qorti tal-Maġistrati minħabba dak li sejħet nuqqas ta' provi. Madankollu wara appell mis-sentenza l-qorti sabet li l-aggressjoni kienet waħda premeditata u mhux riżultat ta' argument.